Ġiet imnedija kompetizzjoni ta' kitba ta' kodba sabiex fost l-oħrajn it-tfal tal-primarja jitalmu jkunu kapaċi jfadlu jippjanaw kif iġemmew u jonfqu flushom fil-futur. Permezz ta' ġemma l-allima tal-primarja issa se jkunu wkoll jistgħu irawmu l-ċkejknin fuq l-edukazzjoni tal-kapaċità finanzjarja. Dawk li se jieħdu sehem f'din il-kompetizzjoni se jiktbu kodba immirati għal tfal bejn il-5 snin u 11 sena u jridu jinkludu fl-istorja referenzi għall-inklużjoni, il-ħajja sana, id-diversità, it-tradizzjonijiet Maltin u l-matematika. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Jon Bonnici spjega li b'dan il-proġett se jinħolqu għodda edukattivi differenti għall-allima u l-istudenti. Aħna rridu li uliedna u li tulidna jkollhom il-ħiliet kollha li hemm bżonn fid-dinja mhux biss tal-lum imma anke ta' għada. U anke fejn tidħol l-edukazzjoni finanzjarja huwa importanti li nibdew mhux minn meta jikbru ma meta jkunu ta' età żgħira u anke fil-primarja. U allura qed naħdmu flimkien tajjeb ħafna mal-Ministeru tal-Politika Soċjali biex inkomplu mexxin il-qudiem bi pjan edukattiv għat-tisħiħ tal-edukazzjoni finanzjarja. Il-Ministru għall-Familja Michael Falzon tenna l-importanza li dawn it-tfal jiġu edukati minn etajiet żgħar anke minħabba sitwazzjonijiet soċjali diffiċli. Inizjattiva illi immirata biex wieħed ikollu għarfien iktar, ikun jista' jipprovdi aktar għal dik li adekwazza finanzjarja ta' dak li jkun. Naraw li n-nies jippreparaw iktar ħarsu lejn quddiem u forsi iktar minn kollox jipprioritizzaw meta jiġu biex jagħmlu n-nefqiet tagħhom. Il-kodba jistgħu jinkitbu bil-Malti jew bl-Ingliż bil-kompetizzjoni tagħlaq fit-30 ta' Settembru.